Dak li seħħ fir-Renju Unit bl-għażla favur Brexit, l-għażla favur Donald Trump fl-Istati Uniti u l-populiżmu fl-Unjoni Ewropea kienu temi ċentrali f'dibattitu organizzat mill-Fondazzjoni Idejat. Il-ħsibijiet kienu diversi u għalkemm l-immigrazzjoni dejjem tistema bħal waħda mir-raġunijiet għal dawn ir-riżultati, l-akademiku Norbert Buġejja tenna li hemm fatturi oħrajn, fost oħrajn il-but taċ-ċittadini illi dejjem ikollu impatt. L-elettorat Amerikan ivvota ħafna bħalma vvota l-elettorat Ingliż fir-referendum għal Brexit. Fuq bażi ekonomika, ma kienx sempliċement kwistjoni li tirrigwardja biss l-immigrazzjoni, kien hemm raġunijiet ekonomiċi importanti ħafna illi ġalu l-elettorat jivvota kif ivvota. Il-prospetti li jinbidlu l-affarijiet huma remoti f'diversi pajjiżi, sakemm ma jinbidlux l-affarijiet minn kif huma llum. Il-nuqqas ta' pjani ta' politika illi dawn il-partiti għandhom, fis-sens dawn il-partiti qegħdin jimxu b'avvanz politika negattiva kważi kważi jgħidu aħna ma rridux illi nkomplu b'dawn is-sistemi illi l-ordni globali liberali wara t-tieni gwerra, wara l-istabbiliment tal-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea, it-triq illi kienet inqabdet hemmhekk, issa dawn huma qed jgħidu li se jitbedu minnha. Però is-soluzzjonijiet x'inhuma? Dik tibqa' question mark, tibqa' domanda kbira. Dan mhuwiex dibattitu rari fih dan il-Fondazzjoni Idejat, l-entità li tqanqal id-dibattitu fih dan il-Partit Laburista torganizza dawn l-inizjattivi ta' spiss. Ovvjament, il-Fondazzjoni Idejat iżommluha up to date ma' dak li jkun qed jiġri f'pajjiżna kif ukoll lil minn pajjiżna, kemm jista' jkun insibu topics li huma kurrenti biex niddiskutuhom. Għandna ħafna nies li huma ta' kalibru f'pajjiżna u għalhekk ħassejna li għandna niftħu fora dibattitu biex dan it-topic jiġi diskuss. U biex id-dibattitu dejjem ikun wieħed informat, isir it-taħriġ fejn persuni li jkunu qed jipparteċipaw fil-fora tad-diskussjoni pubblika l-ewwel darba jkunu marfa mill-esperti. Fil-fatt, 23 persuna temmew b'suċċess il-kors ta' 15-il ġimgħa You Progress. Fejn kelli exposure l-ewwel darba fuq il-politika lokali kif ukoll internazzjonali. Integraljajna suġġetti importanti bħal leadership, etika fil-politika,